L-atturi veterani li l-ors tagħhom huwa li jagħtu spettaklu jifqgħu lin-nies bid-daħ fuq il-palk se jingħaqdu flimkien biex jitellgħu l-ewwel pantomima bin-nies kollha involuti jgħoddu iżjed minn 60 sena. Ħaxxjuh hija l-pantomima li se tittella fit-tmiem din il-ġimgħa ġewwa Teatru Metanoia f'Ħalluqa. Il-pantomima hija miktuba mid-drammaturgu rinomat Tony Cassarderian filwaqt li sfin se jkun taħt id-direzzjoni ta' Alison White. Ma jonqosx li f'din il-pantomima se jkun hemm il-mużika li hija fdata f'idejn is-surmast Paul Abela. Fost l-atturi rinomati li mistennija jagħtu preżentazzjoni kulurita hemm Veronika Farrugia, Joe Dulli, Filip Vella, Ray Calleja, Narsika Lamatta, Teresa Gauci u Guido Fenek. Din il-pantomima ser tittella bisħab mas segretarjat parlamentari għall-anzjanità attiva u l-Ministeru għall-Kultura. Waħna rridu li l-kultura tmur għand il-poplu Malti Wawċi kollu, mhux parti mill-poplu, ma l-poplu Malti Wawċi kollu, inkluż l-anzjani tagħna. U allura aħna għamilna din l-idea illi jkun hemm play għal-miliet li tkun magħmula il-kast ikun kollu magħmul minn anzjani biex anke l-anzjani jħossuhom mhux biss spettaturi ma parteċipi f'xi ħaġa kulturali sabiħa bħal din. Id-direttur tal-produzzjoni Josette Chappara tenniet li kien hemm ma' 70 anzjan li għandhom il fuq minn 60 sena li applikaw. Minn dawn 40 anzjan ingħataw opportunità biex ikunu parti minn din il-pantomima li fiha hemm persuni li mistennija jkantaw u jisnu għall-ewwel darba. Insejħilha privileġġ għaliex xi ħaġa mhix tas-soltu u r-rispett u l-għaqda li kien hawn u kemm backstage, kemm l-atturi, kulħadd jaħdem għal xi ħaġa biex dik kif tistgħu ntejbu, kif tistgħu nirranġawha. U l-biraħ kellna l-ewwel technical, issa ngħidlek illi they're ready to go. Il-kittib Tony Cassarderian tenna kif il-pantomima hija l-eqdem forma ta' teatru u din se tkun adattata għall-familja kollha. Il-pantomima hija ambjentata fl-Amerika fejn mistennija naraw bosta atturi libsin ta' cowboys. L-ewwel ħaġa kien kulħadd baqa' ħarsek ċass. Imma huwa ftit, kulħadd bida jitħaq issa kien ġalessa issa kulħadd qiegħed jara diġà naħseb illi tlaqa' tajjeb ħafna. Però naħseb jiena sa tara l-ewwel udjenza tagħha u tara kif tmur mal-ewwel udjenza x'hemmhekk tkun taf illi allura tkun veru nexxiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.